Kienu bosta l-fjum il-Mosta għażlu li jsibu ħin biex iżuru l-katakombi ta' Wiet il-Bistra li nfetħu apposta għal dan il-jum speċjali għal Mostin. Dawn il-katakombi imorru lura r-4 seklu wara Kristu u huma klassifikati bħala l-akbar kumpless ta' oqbra u katakombi li nstab sa issa barra mir-Rabat. Dawn il-katakombi paleo-kristjani tnaqxu f'medda vertikali li tħares fuq San Pawl il-Baħar. Is-sit jikkonsisti minn 57 qabar imqasma f'16 kmajra li lura fl-1933 kien se jmissom pedina ħażina hekk kif kienu se jintradmu għal kollox biex tinbena triq. Inċidentalment, fl-2004 il-katakombi ta' Bistra reġgħu tfaċċaw waqt li kienet isir monitoraġġ arkeoloġiku minħabba xi xogħlijiet fl-inħawi. Kien hawn li ġie żvelat li wara kollox il-katakombi ma kinux inqerdu. U mifhum li partijiet sostanzjali ta' dawn il-katakombi saretu ħsara kbira, hekk kif tul is-snin inbena razzjat fuq l-istess żona. Waqt it-tieni gwerra dinjija jingħad li dan is-sit serva wkoll bħala xerter għan-nies tal-akwati. Il-katakombi ta' Bistra huma maħsuba li jiffurmaw parti minn sistema akbar ta' oqbra u katakombi li jistgħu jkunu li ġarbu xi ħsarat minħabba tħaffir estensiv tal-barriri fl-inħawi, partikolarment għal ġebel li ntuża biex tinbena l-Knisja tar-Rotunda għal ħabta tal-1833. Is-sit tal-katakombi ta' Bistra ifforma parti minn 3 proġetti ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea li taw lokal xogħol estensiv ta' skafar arkeoloġiku, dokumentazzjoni u preservazzjoni ta' dawn l-oqbra antiki, restawra tar-razzett li jinsab fuq l-oqbra u d-disennu l-kostruzzjoni ta' struttura adattata biex tipproteġi dawn il-fdalijiet arkeoloġiċi.